Fi snin 40 tfaċċa politiku li qaleb dan kollu. Perid żagħżugħ minn Bormla ħolom li jġib bidla jeqret il-faqar, il-qatt, l-injoranza, il-mart u jagħti tama għal ħajja aħjar lill-poplu Malti, speċjalment lill-eluf ta' ħaddiema u lill-batuti. Ħolom li Malta tqum fuq saqajja u ma tkun serva ta' ħadd. Il-personalità ta' Mintoff kienet fattur importanti ħafna wkoll fis-suċċess tal-politika barranija. Kien informat sew dwar kull ma jiġri fix-xena internazzjonali. Kien intelligenti ħafna, kellu viżjoni u kien kapaċi jaqra sitwazzjoni, sinjali. Inħoss li l-politika barranija ta' Mintoff għadha valida llum għal diversi raġunijiet. Illum nitkellmu fuq iċ-Ċina, isu ċ-Ċina dejjem eżistiet bħala ġigant ekonomiku, apparti naturalment pajjiż kbir li għandu possibilitajiet kbar. Għandek il-potenzjal tad-dinja rbija. Potenzjal, però sfida fl-istess ħin li d-dinja rbija bid-diffikultajiet kollha tagħha hemm mbagħad potenzjal ieħor li forsi llum xorta waħda m'għadniex u maħniex naraw biżżejjed. Xi ngħidu mbagħad fuq il-Mediterran, forsi ħafna drabi meta nitkellmu fuq il-Mediterran l-ewwel ħaġa li tiġi naf moħħna hija il-lajta, il-karba ta' Mintoff meta kien tkellem f'dak iż-żmien fil-CSCE fejn waqqaf konferenza li qal isma' jekk aħna ma neħdux bis-serjetà l-Mediterran kif nista' jkollna l-paċi, l-sigurtà fl-Ewropa jekk il-Mediterran ma nagħtuhx l-importanza li jistħoqlu. Il-politika barranija ta' Mintoff poġġiet lil Malta fuq il-mappa internazzjonali. Waslet lil poplu biex jemmen fih innifsu u jeleb il-biża' u l-inferjorità. Ġabet ix-xogħol u l-investiment u waslet għal ħelsien. Jien naħseb li l-politika barranija ta' Mintoff kienet imbagħad iddur ma' punt ċentrali u kardinali tal-ħajja politika tiegħu. X'jaqbel lil pajjiżna f'kull ċirkustanza. Fi żmien differenti, naturalment, Mintoff kellu jadatta u jbiddel anke l-istess opinjonijiet politika tiegħu jadatta fi snin differenti. Imma l-politika barranija tiegħu kienet titlaq mill-fatt ta' x'jaqbel lil Maltin l-ewwel u qabel kollox. U naħseb dik hija xi ħaġa li immarkat lil Mintoff fil-ħajja politika tiegħu, immarkat lil poplu Malti u naħseb għandha tkompli timmarka lilna l-politiċi fil-ħidma tagħna. Malta kellha politiċi li fil-politika barranija kienu pro-Italian, pro-British, pro-West, pro-NATO, pro-EU. Mintoff kien pro-Maltese għaliex il-mottiv ewlieni tiegħu dejjem kien Malta l-ewwel u qabel kollox!